Il-Partit Nazzjonalista u l-alleati tiegħu ħarġu jattakkaw l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia. Dan għamluh wara li fil-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-Ħajja Pubblika spjega kif ma setax jivvota fuq deċiżjoni li l-eks kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler ibbaża fuq linji gwida li fl-aħħar mill-aħħar mhumiex liġi. Il-każ idur ma' reklami tal-Gvern li saru fil-Gazzetta Kulħadd wara li l-eks kummissarju Hisler qal li dawn ma kinux skont il-linji gwida tiegħu. Fil-Kumitat ir-rappreżentanti tal-Gvern fissru għaliex ir-rapport ma kellux jiġi implementat. Spjegaw li r-reklami kienu jinkludu informazzjoni u tarif illi nies kellhom ikunu jafu bih. Ir-rappreżentanti tal-Oppożizzjoni qalu li r-rapport kellu jkun implementat u għalhekk kien meħtieġ il-vot tal-Speaker. Qabel għadda l-vot fuq dan ir-rapport l-Speaker xtaq li jerġa' jibgħat għall-eks kummissarju għall-Standards biex quddiem il-Kumitat jiġi mistoqsi ċerti domandi. Madankollu d-deputati tal-Partit Nazzjonalista oġġezzjonaw għal dan. Dan kollu l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti spjegah f'ruling dettaljata illi taf l-istess Kumitat. L-Speaker esprima qbil mal-prinċipji tal-linji gwida dwar reklamaru promozzjoni tax-xogħol tal-Gvern. Iżda fil-Kumitat għamilha ċara li hu obbligat li jimplementa jew jivvota fuq dak li hu liġi. Filwaqt li kwota liġijiet rilevanti fid-deċiżjoni tiegħu, l-Speaker qal li l-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-Ħajja Pubblika huwa marbut li jimxi fuq is-seta' li tagħtih l-istess liġi, la iżjed u lanqas inqas. Din id-deċiżjoni tirrifletti wkoll kif ma kien hemm l-ebda ksur ta' liġi f'dan il-każ. Minkejja dan kollu l-Partit Nazzjonalista, Repubblika u Arnold Cassola ħarġu jattakaw l-Speaker. Cassola kif jagħmel sikwiet saħansitra kiteb il-Kummissarju għall-Standards biex jilmenta fuq din id-deċiżjoni u jitlob li jiġi investigat l-Speaker. Fir-ruling tiegħu l-Speaker mhux biss ikkwota l-liġi, iżda wkoll laqgħat ma' esponenti ta' organizzazzjonijiet internazzjonali kif ukoll dak li jiġri f'pajjiżi oħrajn.